Fil-parkeġġ tal-istazzjon 1, il-post li minnu l-Partit Laburista jikkomunika l-messaġġ tiegħu, nhar il-Ħadd jissoktaw l-attivitajiet politiċi tal-istess partit. Wara sajf ta' intervisti li kważi f'kull tmiem il-ġimgħa ixxandru fuq ir-radju u l-paġna ta' Facebook tal-Partit Laburista, issa n-nies qed jerġgħu jkunu mistiedna jattendu għall-attività politika. Wara l-waqfa tas-sajf nhar il-Ħadd nerġgħu nkomplu bl-attivitajiet politiċi indirizzati mill-Prim Ministru u l-ewwel waħda ħadd tkun hawnhekk il-wan. Kulħadd qed isaqsi għal xiex ħanibdew mill-wan. Nhar il-Ħadd ħankunu qed nagħtu dettalji għaliex u t-telespettaturi żgur li jieħdu gost b'din ir-raġuni għax ħadd tkun raġuni eċitanti. Ftit tal-jiem wara li se jkun indirizza l-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda, il-Prim Ministru jerġa' jkun fost il-pubbliku, xi ħaġa li jieħu pjaċir jagħmel ta' kull ġimgħa. Dawn l-attivitajiet politiċi ħankunu għaddejjin bihom minn ħadd tal-ħadd biex inkunu qed induru l-lokalitajiet u ċ-ċentri laburisti tagħna fil-lokalità biex nibqgħu viċin in-nies u nisimgħu il-messaġġ tal-Prim Ministru. Dawk li se jattendu għal din l-attività politika huma mħeġġa jipparkjaw fil-parkeġġ taċ-ċimiterju tal-Addolorata. L-attività li se tkun qed issir lejlet il-ftuħ tal-Parlament tibda fl-10:30 ta' filgħodu.